Se jkun iktar faċli għat-tobba ta' Mater Dei biex jivverifikaw jekk tarbija li għadha ma twieldix tbatix minn mard konġenitali tal-qalb. Dan permezz ta' tagħmir mediku li ngħata lill-Isptar Mater Dei mill-Beating Hearts Foundation. Is-Segretarju Parlamentari Chris Fern kien preżenti għall-okkażjoni saħaq li ta' kull sena jsir ma tmiem vjaġġ biex pazjenti li jbagħtu b'din il-kundizzjoni ikunu jistgħu jingħataw il-kura barra minn Malta. Madwar 20% ta' dawn ikunu tfal. Il-Beating Hearts Foundation tagħmel xogħol imprezzabbli biex familji li diġà għaddew minn din l-esperjenza diffiċli ikunu jistgħu jgħinu lill-oħrajn li għaddejjin mill-istess esperjenza. Fl-istess ħin ommijiet li jkunu għadhom tqal ikunu informati dwar is-saħħa tat-tarbija tagħhom. Dak li jkun fit-qala jkollu iktar informazzjoni rigward xi kundizzjoni li possibilment ikollha t-tarbija, jistgħu jittieħdu il-passi neċessarji. Mhux kull pazjent mistenni jitbad barra minn Malta l-kura. L-Isptar Mater Dei għandu l-makkinarju meħtieġ biex jingħata l-aħjar servizz lil dawn il-pazjenti. Ma meta jkollna ġieli jiġuna professuri minn barra bħal Dr. De Giovanni u jkun hawn profs Grek li naqdu tima u Malta u jiġu minn barra professuri oħra u jsiru ġieli wkoll interventi u Malta flok nibatu għam barra minn Malta. Minkejja intervent mediku feta żgħira, Michel Kassar saħqet li l-pazjenti ikomplu jgħixu ħajja normali u b'saħħitha bl-għajnuna tal-viżiti regolari l-isptar. Għandna nies illum adulti jiġu hawnhekk jibqgħu jiġu jattendu l-cardiac lab nafuhom hawnhekk u jibqgħu niffollowjawhom through their lifetime.